inti seba il-ħolqien, jiselmulek l-arek mis-sema, kull fil-ħodu bl-għal-sin, ja mulejja li sikaj, għal-ġin tal-ħajja s-sin, fik is-seta, fik il-mina, intfawara ta' kull ġid. L-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-mulej magħkom. Sħuti sejrin niċċelebraw il-quddisa tal-Verġni Mqazza Marija għaddejja tal-mulej il-jum tal-erba, jum partikolari f'dan is-santwarju. Niftakru f'dawk il-persuni kollha li talbuna niftakru fihom u nirrikmandawhom lil mulej Alla fid-dbatijiet tagħhom u noffru din il-quddisa għal ruħ Viktor, Marja Merċieqa u Joe Asa. Fil-bidu ta' din il-quddisa, fil-waqt li irroddu ħajr lil Alla li tagħna ġurnata ġdida, li sejħilna hawn sabiex noqogħdu miegħu f'dan il-ħin nisimgħuh u nieħdu sehem fil-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla jint fil-pjan tiegħek kollu ħniena s-salvazzjoni tagħna rrid li l-Verġni Mqazza Marija il-qaddejja ċkejkna tiegħek tkun Kristu u msieħba miegħu. Għamel li aħna u nħarsu lejja bla qiegħda nitalmu minna naqduk f'kollox u nħabirku bla qiegħda għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, sa issa fil-ġlida tagħkom kontra d-dnub għad ma żammejtux hekk ibes li wasaltu biex xerrittu demkom. Insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom ta' uliet li intom. Ibni, la twarrabx it-twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej jwiddeb lil min iħobb, jolqot lil kull min jilqa' bibnu. U għal-edukazzjoni tagħhom li jintom qiegħdin tbagħtu. Alla qiegħed jimxi magħkom ta' ulied. Minu dak li ben li missieru ma jwidbux. Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tfarraħniex, imma tnekkitna. Iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu bija hija troddilhom il-frott tal-ħajja mimlija bis-slim u l-ġustizzja. Mela irfgħu idejn merħija u l-kubtejn mit-tluqa tagħkom u waqbdu treq dritta għal riġrejkom biex minnu tsob ma joħroġ mit-treq imma jerġa' jieħu saħħtu. Fittxu li żommu slim ma' kulħadd u li jkollkom il-qdusija li mingħajrha ħadd ma jara lil mulej. Qisu l ħadd foskom ma jibqa' lura bil-grazzja ta' Alla li jebda ta' mrar ma jinbet foskom li jġib it-taħwit u li beħ ħafna jitħassru. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu,
Hekk ħen il-mulej għal min għandu l-biża tiegħu, għax hu jaf kif aħna maġuna jiftakar li aħna trab. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma dawk li għandhom il-biża tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' ulied uliedhom ma dawk li jħarsu il-patt tiegħu. Nitlobkom tqumma bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: Mnejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li jingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-ġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-mastru Daxxa bin Marija u Ħuġagbu u Ġose u Ġuda u Xmun? Uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna? U huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Qalilhom Ġesu: Ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk l-inħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Eżis ħut inkomplu nisimgħu xi siltiet mill-littra lil-Lut, l-aħħar partijiet ta' din littra fejn l-awtur qed jipprova jkellem lill-komunità fuq is-sitwazzjoni li qed tgħix. U anki mill-kliem illi smajna illum mis-silta tal-lum joħroġ ċar illi l-insara f'din il-komunità kienu qed jgħixu mument diffiċli, mument ta' persekuzzjoni, mument fejn kien hemm ir-riskju illi xi wħud jaqtgħu qalbhom u jabbandunaw il-fidi Kristjana. Ekku l-awtur jipprova jħeġġeġ li l-komunità tfittex u tiskopri Alla x'qed jgħidilha f'dak il-mument, Alla x'qed jgħidilha permezz ta' dawk id-dbatijiet. Hekk hu għal l-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbatu. L-affarijiet li n-nisrani jgħaddi minnhom fil-ħajja tiegħu għandhom sens u għandhom sens anki meta niskopri Alla lili xirid jgħidli b'din l-esperjenza partikulari li qed ngħix, b'dan l-inqala u ma kontx qed nistennieh. Hekk hemm żewġ estremi f'dan il-qasam, f'dan ir-rigward, jew li ninterpretaw kollox bħala jew premju jew kastik minn Alla, bir-riskju illi ninterpretaw ħażin dak li Alla irid jgħidilna u ħafna drabi nimponu il-fema tagħna jew nimponu l-opinjoni tagħna fuq Alla. Jew inkella min-naħa l-oħra illi ngħixu daqs li kieku Alla m'għandu qatt xejn x'jgħidilna, daqs li kieku kollox kombinazzjoni fil-ħajja tagħna. Il-Kristjan anki għad-dawl tal-kelma t'Alla, f'dak illi jiġrilu, f'dak illi jgħaddi minnu
fis-sitwazzjoni li jgħix fiha mhux biss tiegħu personali, ma fis-sitwazzjonijiet in ġenerali illi ngħixu fihom, għandu l-kapaċità li jfittex dak li Alla irid jgħidli, dak li għandu x'jgħidli illum. Ekku hija xi ħaġa verament sabiħa meta jien niskopri fil-ħajja tiegħi li Alla għandu kelma għalija, li għandu messaġġ għalija, li Alla għandu grazzja għalija u għalija biss f'din is-sitwazzjoni. U jien indunajt bija u l-qajta u kbirt fir-relazzjoni tiegħi miegħu. Fil-Vanġelu tal-lum għandna xi ħaġa interessanti. Ġesù li jistaġeb, Ġesù illi baqa' mistaġeb bin-nuqqas tal-fidi tan-nies ta' Nażaret. Għaliex hija xi ħaġa stramba din, għax il-mulej Ġesù suppost li jaf kollox. Allura suppost illi ma jissorprendih xejn, suppost illi ma jistaġeb xejn. Aħna nistaġbu meta niltaqgħu ma' xi ħaġa li ma konniex qed nistennewha, li ma konniex nafu. Imma madankollu il-mulej Ġesù jibqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi. Il-mulej Ġesù jistaġeb kemm bil-fidi kif ukoll bin-nuqqas tagħha. U għaliex in-nuqqas ta' fidi ta' dawn in-nies huwa kbir? Għaliex dawn minn għalihom illi jafu kollox, minn għalihom illi fuq Ġesù jafu kollox u skoprew kollox. Sempliċement għax jafu lill-familja tiegħu, għax jafu minn fejn hu u jafu minn ta' min hu. Allura dan ir-raġel m'għandu xejn ġdid xjurina, m'għandu xejn ġdid xejdilna. U Ġesù jistaġeb b'dan l-aġir, b'din l-imġiba. Nitolbu l-grazzja lill-Alla biex mal-mulej Ġesù, mal-kelma tiegħu fil-fidi tagħna ma naqgħu qatt f'dan l-atteġġament li naħseb illi issa jien ormai naf biżżejjed, smajt biżżejjed, ħadd ma jista' jgħidli xejn ġdid, ma nista' niskopri xejn iktar. U allura fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tal-fidi tiegħi, nibda nagħlaq. Immur il-quddies imma widnejja u qalbi magħluqin għal kelma t'Alla. Nitlob imma minix f'relazzjoni ma' Alla, nitkellem miegħi biss, nitkellem miegħi nnifsi u kollox idur miegħi. Il-mulej Ġesù itina il-grazzja illi ninfetħu tassew għal relazzjoni miegħu u niskopruh. Eżis ħuti fil-waqt li irroddu ħajr lill-Alla għal kelma tiegħu ejjew bil-fiduċja bħala aħwa miġburin f'daru irresqulu it-talbit tagħna. Nitolbu għal knisja mqazza u għal komunitajiet insara mad-dinja kollha sabiex bil-fidi tagħhom kif ukoll bil-aġir jgħinu biex il-mulej Ġesù jiġi dejjem iktar magħruf u maħbub. Nitolbu għad-djoċesi tagħna u għall-insara tagħna f'Għawdex sabiex il-koll inkomplu nikbru fix-xewqa għas-smigħ tal-kelma t'Alla u fl-iskoperta tal-persuna tal-mulej Ġesù. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija, għaddejja tal-mulej, ikollna il-grazzja fil-ħajja tagħna sabiex inkomplu niskopru x'inhi r-rida ta' Alla għalina u bliema mod
il-Mulej Ġesu qed ikellimna u qed jistedinna għal relazzjoni vera miegħu. Nitolbu għal dawk fostna li qed ibatu, niftakru fil-morda, fl-anzjani, dawk il-familji fejn hemm firdiet jew problemi fir-relazzjonijiet, kif ukoll dawk il-persuni kollha li waqgħu f'xi vizzju illi ma jistgħux joħorġu minnu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, niftakru fl-Ukrajina u f'tant popli li qed ibatu minħabba l-inġustizzji u l-mibeda, niftakru fil-mexxejja tal-pajjiżi biex jaħdmu dejjem għal paċi u l-ġustizzja. Niftakru f'ħutna Viktor, Marja Merċieqa u Joe Qasa li għalihom qegħdin noffru din il-qudiesa u fil-mejtin tagħna kollha sabiex il-Mulej jilqagħhom fis-saltna tiegħu ta' dejjem. Irresqu dawn it-talbiet bl-interċessjoni tal-Verġni Marija, aħna ngħidu flimkien. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imbierek int, Mulej Ara tal-Kollien, kollu għax fid-dumitek tajna, il-ħobs li dinnoffrulek frott tal-arku xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija li dejjem qditek f'kollox bil-ħlewwa kollha u għatina li noffru lilna nfusna lilek b'offerta li togħġbok bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr u nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek f'din it-tifkira ta' Marija dejjem Verġni illi nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja tal-verġnità tagħha tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Qaddis tas-sew int Mulej inti lajn ta' kull qdusija
Jitqaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha, il-Presbiteri u d-Djakni. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu flimkien bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma aħna naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħinja tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Nitolbu. Mulej Alla tagħna aħna li ħadna semm mill-ikel tas-sema, nitolbu il-grazzja li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-Verġni Marija, ħankunu dejjem medijin fil-qadi tal-Knisja u nġarbu il-ferħax qegħdin naqduk bi Kristu sib. Il-mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.